Il-deputy leader laburista Tony Bela għet ikompli jiprofa jiddefendi li l-unifsu minn klimu stess fil-kasta recording il-li fiħi stema jajt ċar il-li ħepa kasta droga f’każin laburista. Għat il programm report reprezentat minn Sejvier Balzan aktar kmini din il-ġima, Tony Bela sostna li jukin għet jinforza disċiplina fil-ċentri laburisti u akkuza li l-partijt nazjonalista il-li skontu għet jati refugju li l-barmen li rema droga. Dan minn kejja li intervista li xandar dan l-istazzjoni il-barmen jajt -qaruton li huma kellu xjaqsam ma' droga li kienu qed jabbużaw minna żewġ zaħzaħ fosthom iben membru tal-kumitat tal-każin Laburista. Tepilli jena ġejt ġejt użat hija biex jitattew ċertu affarijiet għala jittafgħu l-ħtija fuqi. min daw il-ġizzażagħ, fostom minnhom qed ngħidu, Nistaw najdu għallu, missieru u uh, għet minn meta. argumentar. Tonja Bela kien mistoqsi u kol għalfejn ħassi li ma kellux imurant il pulizija aktar u aktar meta warri ħareċ il-kas, kienem ħafna li għalu li kiku kienu u ma kienu imurru jamlu rapport. Fos dawn kienem il-mesċej laborista Joseph Muscat il-nifsu li il d-dikjara li u kien jagġiċi b-mod differenti, kif indikaw kol li kien jgħamil kiku kien fl-istess pozizjoni anke id-deputy leader laborista liħor Louis Grek. Joseph Muscat kien wieġebek lil-ġurnalisti ta' staqseħ fil-manikata. Kiku kelli il-provi skur li kont nir-rapport tal-polizija. U Luis Grek għalek waqt id-dibattitu ma' Simon Busuttil f Bank. Kiku forsi konti, b'mod differenti u koll. Iffaċċant b'dawn id-dikjerazzjonijiet dan kien il-mod kif Tonja Bela wieġeb għal-mistoqsijiet li sarulu. Tritt kon fi ċirkostanzi li se tfuqhom fiħu fihom jien. Issa bħalissa kollha tkomdu fuq it-televixin, x'kont tagħmel int kont il-pulizija? X'kont tagħmel int kont rapport rapport? Ġifieri anke dawk li qatt m'għamlu xejn, tarahom Persuni li t-kelmu ma dan l-istazzjon staqsew għal-min kienet jirreferi Tonja Bela b'dan il klim aktar u aktar meta fil-partiti għaw stess l-ola zewċ esponenti il-leader u deputy leader liħor għal-lu li juma kienu xub b'mod differenti minn kif xa Tonja Bela. Fl-intervista fuq Favorite Channel, Tonja Bela sostna li meta ma marxan t il biex jirrapporta dwar traffikar ta' droga f'kazin laburista ma'mel xejn ħazin. Kiena ma'mel xejn ħazin xejn. Jien għamilt dak li kelli l-obbligu tija' il in Nil Kamilleri, Net News.